Il-liġi tal-impjiegi u r-relazzjonijiet industrijali għandha tieqaf tassumi li l-impjegat huwa raġel u taħseb għal ħaddiema nisa. U din l-imsieħba soċjali waqt konferenza li ddiskutiet il-proposti fir-reviżjoni tal-istessat, il-Prim Ministru Joseph Muscat appella għal dak li sejjaħlu feminizzazzjoni tas-suq tax-xogħol biex iktar nisa jitħajru joħorġu jaħdmu. Fl-2002 l-aħħar li kellna reviżjoni ta' din il-liġi hija sitwazzjoni ta' dinja oħra, ta' kważi univers ieħor. Jekk irridu aktar nisa li jitlu fis-suq tax-xogħol, għandna bżonn liġi li tkun qed titħares aktar ir-realtà tan-nisa, realtà ta' nisa tal-familja, manka realtà ta' nisa li qed jistudjaw, ta' nisa li qed joħorġu fis-suq tax-xogħol għall-ewwel jew għat-tieni darba. So hemm bżonn ta' bidliet nittama li dan il-messaġġ jittieħed, il-Gvern ħajkun miexi f'dik id-direzzjoni. Barra minn hekk saħaq li l-liġijiet riveduti għandhom jaħsbu b'mod globali biex jirregolaw l-influss ta' ħaddiema barranin li pajjiżna qed iħaddem. Dan biex tkun miġġielda sitwazzjoni fejn ħaddiema barranin jitħaddmu illegalment għad-detriment tagħhom u tal-ħaddiema Maltin. Il-Prim Ministru stqar ukoll il-proposti diskussi għandhom jipprovdu għad-diskrepanzi li għadhom jeżistu bejn dawk li jaħdmu mal-privat u ħaddiema tal-Gvern. Muscat stqar li hemm bżonn tal-introduzzjoni ta' drittijiet ġodda bħas sick leave meta tfal ikunu morda, leave f'każ ta' kanċer u żieda fil-paga minima fost oħrajn. Il-Gvern lest li joħloq mekkaniżmi ġodda jew jissupplementa dawk eżistenti biex jipprovdi dawn id-drittijiet għal daqstant il-flessibilità ta' kulħadd hija kruċjali. Attitudni aktar flessibbli, attitudni aktar globali. Appellajt lil laqdiet ta' min jħaddem u l-trade unions ukoll biex jitkellmu bejniethom, jaslu u nemmen jindiġa bdejt nitkellem magħhom individwalment li hemm bażi ta' konsens jekk naħdmu sewwa fuq kwistjonijiet bħal sick leave, bħal minimum wage. Imma mbagħad jekk ma jaslux ikollu jiddeċiedi l-Gvern fl-aħħar mill-aħħar. Il-Prim Ministru saħaq li pajjiżna rnexxielu jikseb riżultati ekonomiċi pożittivi b'rekords ta' nisa fis-suq tax-xogħol mhux minħabba s-sistema preżenti, anzi minkejja s-sistema u li kieku din ma tbidlitx pajjiżna jkun qiegħed f'riskju ta' falliment fil-futur.